Waqt l-sfidi globali tal-pandemija kompla jkun ikkonfermat kif il-Gvern Malti baqa' jinvesti bis-saħħa fil-politika soċjali. Dan intqal mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon f'intervista ma' One News wara li ħarġet l-aħbar li l-Gvern is-sena li għaddiet investa fis-soċjal 38 miljun euro iżjed mis-sena ta' qabel. Il-Ministru Michael Falzon għal kif il-Gvern ma żilx it-triq tal-awsterità, jiġifieri dik li jżid it-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin. L-għażla u kienet għażla li ħadnija għax konna konvinti minnha kien li nkomplu ngħinu lin-nies u nagħtu iktar impetus lill-ekonomija tagħna. Jiġifieri minkejja pandemija kif qed tajjeb inti is-somma soċjali fuq benefiċċji soċjali żdiedet b'38 miljun. Il-Ministru Michael Falzon għalmana kif f'9 snin ta' Gvern Laburista l-investiment fil-politika soċjali kompla jiżdied, dan hekk kif kien hemm żidiet fil-pensjonijiet u Children's Allowance fost oħrajn. L-ispiża soċjali qatt ma naqset ma baqa' dejjem tiżdied. Illum qed nitkellmu li wieħed imur jara x'kienet l-ispiża soċjali li l-aħħar tal-2012 u jqabbilha ma tal-2021 hemmhekk tara li l-ispiża żdiedet 332 miljun euro. Jiġifieri l-impenn soċjali altru li qiegħed hemm taħt din l-amministrazzjoni. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon saħaq magħna kif minkejja iż-żieda fin-nefqa soċjali kien hemm tnaqqis ta' 10,000 persuna li jiddependu fuq l-assistenza soċjali u fuq l-għajnuna tal-benefiċċju tal-qatt. Dan hekk kif pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja, intqal kif il-Gvern se jkompli jaħdem sabiex il-politika soċjali ta' pajjiżna tissaħħaħ. Iva, dan l-impetus irid jibqa' hemm fis-soċjali. Rridu naraw kif ħanejnu aktar nies, rridu naraw kif ħarnexxinna nilħqu lil dawk li forsi ma ntlaħqux biżżejjed u rridu nkomplu nikkreaw il-ġid, jiġifieri jekk hemm żewġ ċuċuħ għall-munita. L-ewwel għan u ovvjament li titkabbar l-ekonomija li toħloq il-ġid. Imma mbagħad x'ikun l-għan aħħari. L-għan aħħari huwa li tejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini ta' pajjiżek.